4 tim wara li nħatar kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg ħal ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Dr. Borg kien akkumpanjat mis-sieħba tiegħu Sera Bajada fil-preżenza tal-Prim Mħallef Market Kuti, il-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalascione. Dr. Borg ħal ġurament tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni. Jiena Alexander Borg solennament naħlef naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala kap tal-Oppożizzjoni skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Kummenti fi tmiem il-ċerimonja l-kap tal-Oppożizzjoni fisser il-mument bħala wieħed importanti mhux biss għall-Partit Nazzjonalista iżda wkoll għal Malta u Għawdex. Jiena ser naħdem biex mhux biss ikollna oppożizzjoni effettiva imma biex verament ikollna gvern alternattiv. Gvern alternattiv li ma jħares biss l-interessi tal-blu u l-aħmar imma li jara l-interess tal-abjad u l-aħmar, tal-bandiera tagħna l-koll, tal-Maltin u l-Awċin Kost. Sostna li fil-kariga tiegħu irid jara l-pajjiż maqut u li se jkun qiegħed jagħmel minn kollox biex ikun ta' servizz għall poplu Malti u Għawġi. Il-President Miriam Spiteri de Bono ferħet lil Dr. Borg u qablet ma' sejħa tiegħu għall-Għaqda Nazzjonali qalet li tinsab sodisfatta l-fatt li qiegħed jagħti importanza liż-żgħażagħ għax fi kliema il-pajjiż u tagħhom. Mistoqsi minn TVM News dwar bidliet li jista' jkun hemm fix-shadow cabinet tiegħu, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li bħalissa għaddejja ħidma. Għadma bdejniex, però qegħdin diġà nirristrutturawhom biex naraw l-ismijiet tal-persuni li ħajkunu qed jinkarigaw l-irwoli ġodda u min ser jaqbiżhom l-istess irwoli u fil-ġranet li ġejjin ser ikunu qed nippubblikaw l-ismijiet uffiċjali. Dwar l-irwol tal-eks kapijiet nazzjonalisti Adrian Delija u Bernard Grek u rwol possibbli jistgħu jkollhom fix-shadow cabinet tiegħu, Dr. Borg qal li kull persuna għandu xi ħaġa x'toffri iżda tenna li l-irwoli għadhom qed jiġu diskussi. Il-kap nazzjonalista wieħed li malli jerġa' jibda jitlaqqa l-Parlament se jkun qiegħed jiddiskuti l-liġi tal-finanzjament tal-partiti.